Il-maltempata tal-ġimgħa filgħaxija kienet deskritta bħala waħda mill-aktar kifra f'dawn l-aħħar snin. Fil-fatt il-Protezzjoni Ċivili ntalbet tintervjeni fi 33 okkażjoni. Fosthom biex jisalvaw 3 persuni li nqabdu fil-karozzi tagħhom fil-mijiet qawwija u sieħu wkoll f'żewġ tidjar li kienu qed jerqu. Minn barra dan tqaċtu diversi siġar fil-waqt li fit-toroq inqala ħafna ħmieġ u mbarazz illi serva ta' inkonvenjent għal diversi sigħat. Dan sakemm tneħħa min-nies tad-Direttorat tat-Tindif, kif spjega d-direttur tad-Direttorat Ramon De Guara. Bejn il-ġimgħa filgħaxija u s-Sibt tneħħew mit-toroq 46 siġra u 100,000 tunnellata ta' skart ieħor, ħidma li ssir b'ħafna koordinazzjoni. Ikun hemm koordinament sħiħ bejn il-Control Room tal-Pulizija u l-Control Room tas-Civil Protection mal-loġistika tagħna ta' bħala direttorat. Ikollna nies apposta jkun qed jirċievu l-ilmenti, jkollna ħaddiem apposta wkoll standby tajjeb biex nippruvaw insolvu l-każijiet kemm jista' jkun malajr. De Guara stqar li ilu ma jara maltempata daqshekk qawwija 3 snin. L-akbar sfida l-ħaddiema tad-direttorat kienet it-tneħħija ta' siġra li waqgħet fi vjal Ser Pawlu Boffa il-Marsa. Każ partikolari huwa l-Marsa fejn l-aċċess kollu għan-naħa t'isfel tal-pajjiż letteralment kienet imblukkata minn siġra kbir li prattikament f'inqas minn siegħa u nofs il-triq reġgħet infetħet lura normal. B'kuntrarju għas snin ta' qabel it-tneħħija ta' siġar u materjal ieħor għal din is-sena kien aktar faċli permezz ta' knies mekkanizzat li jsir ta' kuljum fit-toroq. Da matul il-ġimgħat u x-xhur li għaddew, ovvjament il-programm tal-knies tat-toroq jibqa' jsir kemm dak manwali u kemm mekkanizzat, ir-ramel jonqos minn ġod toroq tagħna, allura ovvjament ma jkollna maltempata bħal di propju fil-post fejn qegħdin niftakar jiena fis-snin li għaddew li kien ikollna letteralment materjal enormi ta' ramel u żrar fejn jaqa' l-ilma ħanejdu hekk tajjeb. Anke l-ħaddiema tal-Enemalta kienu impenjati mhux ħażin hekk kif l-irjaħat ikkawżaw diversi ħsarat.